L-għodwa tajba. Nilqawkom din ix-xandira diretta illi fija kif spjegajnilkom il-bira se nkun qegħdin nagħmlu reġistrazzjoni tal-bniet għal Form 1. Kif nagħmlu bħal dejjem jiena jien mifsud sissa suppost rajtuni u tafa xiltqajna ma biex nerġa' introduċi ruħi jien mifsud Direttur Ġenerali Segretarjat Edukazzjoni Nisranija se nkun qed immexxi din it-trasmissjoni live dal-għodu flimkien miegħi hawn kif qed taraw bħal dejjem biex jiskrutinja il-proċess kollu in-Nutar Dr. Robert Aquilina. Għaw diversi kollegi oħrajn mal-ħin tal-ġurnata nkunu qegħdin nsellmulhom u nirringrazzjawhom ukoll tas-servizzi li qegħdin ituna. Kif nagħmlu bħal dejjem nibdew b'talba. U kull ma xtaqt nagħmel riflessjoni l waħda qasira ejja nitolbu għall-aqal tagħna kollha. U dak li jiddistingwina mill-ejja oħrajn. L-aħħar darba forsi kien hawn min kellu xi subien u kien qed isegwi. Kont semmejt li aħna fil-verità nilagħbuha ta' ħlejjaq sofistikati ħafna, imma ħafna drabi nġibu ruħna mbagħad ta' ħlejjaq sempliċi ħafna għax it's survival of the fittest kultant. Imma huwa għal li jiddistingwina mbagħad, huwa għal li jagħmel dik id-differenza biex ma tibqax biss sempliċement survival of the fittest imma naraw li ngħinu lil kulħadd kemm jista' jkun. Il-kunċett tal-ekwità at one point forsi naċċenna lih ukoll mal-ġurnata. Fisem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif fis-sema qiegħda fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafna dubietna bħalma nafu minnu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi minn li għas-Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, għaddisa Marija malla tlopajna mit-imbin issa u fis-sijaw tal-mewt aħna ammen. Glorja lill-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu, kif kemm il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Bisem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela, kif spjegatilkom tajjeb il-bieraħ Sintja tul il-laqgħa li kellna fil-għaxija, bħalissa teġa jkunu bdew it-telefonati u dak li qed taraw intkom fuq is-settijiet tagħkom u ftit indilej ukoll minn dak li qed jiġri fir-realtà. Għaldaqstant ħanerġa' nfakkar fuq affarijiet importanti. L-ewwel ħaġa araw li għandkom it-telefon available jgħid x'imkien fejn jaqbad ir-reception u li jekk għandkom xi settings illi jżomm il-barra telephones illi jkunu unknown jekk jogħġobkom irranġaw dak is-setting. Nagħmluha faċli biex kemm jista' jkun il-proċess jibqa' miexi. Kif qed taraw fuq l-iskrin fuq in-naħa tax-xelluk ikun hemm l-ismijiet tal-istudenti u wieħed wara liħor skont ir-ranking order ikunu qegħdin jiġu moddija lilna biex aħna mbagħad nispjegaw ukoll l-għażla, nirrepetu l-għażla li jkunu qegħdin jgħidulna fuq id-dnejja hawnhekk għax ikun qed jisimgħu sew in-nutar sew jiena wkoll dak li jkun qed jintqal minn fuq it-telefon minnkom u ngħidha on air biex l-għażla tagħkom tal-iskola tiġi mismuha wkoll mill-ispettaturi kollha li għandna llum, il-parteċipanti kollha li għandna. Kif issir l-għażla, naħa l-oħra fuq in-naħa tal-lemin qed taraw nipponta xi għandi l-iskrin qudiemi wkoll qed nara ta' bekk. Fuq naħa tal-lemin qed taraw il-lista tal-ismijiet tal-iskejjel u ma' ġenba hemm in-numru ta' capacity illi hemm f'dik l-iskola kemm hemm available places. Malli ssir l-għażla in-numru ta' available places jonqos b'wieħed u l-lajkin tal-iskola tidher ma' ġenb l-isem tal-istudenta fil-każ tal-lum illi jkun għamlu dik l-għażla. U hekk nibqgħu mixin waħda wara l-oħra. Jiena minn telefonata l-oħra inkun qiegħed nakkumpanja wkoll dal-ħin li ħajkonna flimkien bi ftit ħsibijiet marbuta mal-edukazzjoni. Jiena l-esperjenza tiegħi u l-għarfien tiegħi huwa fil-qasam tal-edukazzjoni u ma nħossniex kompetenti nitkellem fuq wisq iktar affarijiet jekk mhux fuq il-qasam tagħna. Xejn ikun anke ta' tħejjija għalikom bħala ġenituri f'din il-fażi ġdida tal-edukazzjoni ta' awliedkom. Bħalissa naħseb wasalna biex tgħaddi l-ewwel telefonata għandi. Grazzi ħafna. Bonġu Sinjura Qasana, tolbok ittini l-għażla tal-iskola għall-bintek, please. Our Lady Immaculate, is-Sinjura Qasal Kathleen tażer Our Lady Immaculate. Grazzi u l-kumpliment tal-ġurnata tajba. U hekk kif qed taraw aħna nkunu qegħdin nieħdu nota tal-iskola, skużawni, meta nkun qed nimla x-xit tiegħi imbagħad il-notar qed jagħmel l-istess ħaġa jien ngħaddi x-xit lin-notar, in-notar jikkonferma li nkunu ħadna l-istess isem u jibqa' għaddej għal deġa database ukoll. Yes. Hello, bonjour. Mr. Mikaescu. Good morning. Could you give me your choice for Jana, please? Sacred Heart. Thank you very much, so Jana.
Thank you, have a good day, bye-bye. Is choosing Sacred Heart, thank you. Neqleb l-Inglis f'każ li jkun hemm ġenituri li mhumiex multi-speaking, ovvjament, biex nifaċilitaw il-komunikazzjoni bejnietna. U hekk ħanibqgħu sejrin. Bonġu, Sinjura Xkembri. Nitolbok itina l-għażla Leona, please. Sacred Heart, grazzi ħafna, komplimenta ġota tajba. Leona, Sacred Heart, thank you. Sewa wis. Mela biex nibdew naqsmu ftit ħsibijiet sakemm forsi għaddu anke telefonati. Sakemm m'għandkomx uliet ikbar minn din illi. Sinjura Magro, bonġu. Isma' minn fuq it-telefon, Sinjura, ta'? Bonġu, Sinjura Magro, kemm ittini l-għażla l-Kejlin, please. Sacred Heart, Kejlin, Sacred Heart, grazzi ħafna, komplementa ġodda tajba. Grazzi lilek, bye. Ma kif kont qed ngħidilkom, jew forsi ma nafx hekk qedtilkomx, minħabba d-delay isimgħuni minn fuq it-telefon, please, ta' għax inkella titfixklu u kemm jista' jkun id-devices li minn fuqhom qed tisimgħu tablets, mobiles, jew anke interactive televisions jew hekk illum minn kollox. Baxxu il-volume, please, baxxu il-volume għax il-fatt li nisma' xi ħaġa oħra di background ġili jtellef ukoll milli nisma' lilkom jew nisma' anke lill-kollegi xi jkunu qegħdin jgħiduli fl-earpiece li għandi hawnhekk. So please, żommu l-volum baxx biżejjed biex intkom tkunu qegħdin tisimgħu imma fl-istess ma jtellifx. Meta niġu biex inkellmukom aħna, isimgħuna minn fuq it-telefon, kellmuna minn fuq it-telefon. Tippruvawx tiddialogaw mat-television. Hemmhekk inkweta ma tibda jkellkom it-television lura sewwa. Mela. Grazzi ħafna, bonġu Sur Aquilina. Tolbuk tina l-għażla għal Naim naħseb u xek Neve, sorry, grazzi Neve. Sacred Heart. Thank you very much. Have a good day. Thanks. Bye. Grazzi tikkorreġu l-pronunciation. Bissa ħatakom hekk nitgħallem sew kif għandi suppost nippronunzja ċertu żmijiet. Neve. I would have never imagined li Neve jinkiteb hekk fil-verità. Grazzi. Naraw, okay, jidher li għandna ftit ċans. Mela, sakemm m'għandkomx uliet ikbar, diħa tkun l-ewwel mument fejn ħatgħaddu minn tranzizzjoni bejn primarja u sekondarja ta' wilt. Iva. Good morning, Mr. Adeboy. Could you kindly give us your choice for Mololua, please? Sacred Heart College for Mololua. Thank you very much. Have a good day, Mr. Adeboy. Thank you. Ekku fettaraw nibqgħu mixin b'dal proċess u likens juru. Good morning, Miss Formosa, qed nifhem? Ħanati ċans għax jidher li kien hemm no problem. Okay. Hello, good morning, Signora Formosa. Good morning. Importatini l-għażla tiegħek għalema, please? No choice, mbagħad tara skont l-email li tirċievi. Ekku, grazzi ħafna. So, no choice għalema. Thank you very much. Have a good day. Thank you. Skużawni kemm qed nikteb nota żgħira għalija, ta'? Good morning, Signora Vella. Bonġu, importatini l-għażla tiegħek għal Nicole, please. Our Lady Immaculate. Grazzi ħafna, Signora. Ġed kompleġata tajba. Nicole, Our Lady Immaculate School. Thank you. Mela, kif konna qegħdin ngħidu? It-tranzizzjonijiet dejjem huma momenti, Iva. Bonġu, Signora Gawċi, nitolbok ittina l-għażla tiegħek għal Emma, please. Sacred Heart għal Emma, thank you very much. Have a good day. Thank you. Bye, thanks. Prosit, qed naraw nirringrazzjakom li qed tkunu preparati tajjeb ħafna ta' u nkunu nistgħu hekk inżommu il-flow tajjeb. Sewwa naħseb li fil-fatt baqgħu mixin. Grazzi tajjeb ħafna tajjeb. Għax nkunu qed naraw daqsxejn x'inhu jiġri anke fuq il-viżwal tal-qed. Signora Xkembri, bonġu.
nitolbok it-tina l-għażla tiegħek għal Julia, please. Bonġu. Sacred Heart għal Julia, thank you very much. Have a good day, Signora. Bye, good day, thank you. Grazzi. In-nota, jekk ikun jista' dik in-nota. Grazzi ħafna. Mela, il-mument ta' tranzizzjoni tajjeb illi nifmu illi huwa moment ta' bidla. Bidla għal uliedna, bidla għalina, illi titlob ftit adjustment, titlob ftit żmien sakemm nidraw l-ambjent, ikun hemm dak l-eċitament ta' xi ħaġa ġdida, ikun hemm il-biżgħat anke tal-ambjenti, tan-nies ġodda li magħhom ħankunu qegħdin nagħmluhom, ejja nakkumpanjaw il-xulxin fihom dal-proċessi. Ejja nifmu dak li jkunu għaddejjin minnhom uliedna. Bonġu, Sinjora Spiteri, tolbok it-tina l-għażla tiegħek għal Kelly, please. Good morning. No choice għal Kelly. Thank you very much, Sinjura. Komplimenta ġara tajba. Thank you. U nifhem li aħna wkoll ikonna xi ftit minn dawn il-biżgħat biex daqsxejn ansjetajiet. Kemm importanti li però ma nittrażmettux minnhom lil uliedna. Kemm importanti li nifmu illi uliedna teġa għandhom l-ansjetajiet tagħhom u jkunu qegħdin jippruvaw jaraw kif jikkontrollawhom, jaraw kif they come to terms magħhom u jirregolaru l infushom. Grazzi ħafna, bonġu Sinjura Ġus. Nitolbok it-tina l-għażla għal-Emma, please. Sacred Heart, thank you very much. Have a good day, Sinjura. Thank you, bye. Għalhekk importanti ħafna illi f'daw il-momenti nippruvaw ninnormalizzaw l-emozzjonijiet li jkunu qegħdin jħossu, ġifieri ngħinhom qed tħossha ftit hekk. Hija normali binti sewwa. Hekk għandu jkun, ġifieri aħna ma nersqux lejn xi ħaġa ġdida isu xejn mhu xejn. Bonġu Sinjura Borġ, nitolbok it-tina l-għażla tiegħek għal Maja, please. Sacred Heart għal Maja, thank you very much. Have a good day, Sinjura. Bye bye, thank you. Mhux illi we downplay it isa xejn mhu xejn, le, imma li kemm jista' jkun ngħinuhom jifhmu illi din hija emozzjoni illi aktar ma jgħaddi aktar inkunu nistgħu nikkontrollawha iżjed u ftit ftit meta nibdew nidraw mbagħad l-ambjenti ġodda, n-nies il-ġodda. Bonġu Sinjura Grek, nitolbok it-tina l-għażla tiegħek għal Mari, please. Mari or Mari? Mari. Sacred Heart għal Mari. Thank you very much, Sinjura. Ġurnata tajba. Bye, thanks. Thank you. U tfal ikunu teġa għaddew minn ċertu esperjenzi li jibdew mbagħad jirrelataw magħhom jgħidu iva vera hekk ġrali meta xi darba mortu ltqajt ma' xi ħadd ġdid. Mr. Camilleri, bonġu, nitolbok it-tieni l-għażla għal Meryl, please. Bonġu. Sacred Heart għal Meryl. Grazzi ħafna għal Meryl Camilleri, jekku il-komplementer ta' tajba. Grazzi. Bye bye, thanks. Grazzi. Sorry. Għantilek min ikun. Fadal ftit. Tamma dik l-ewwel ħaġa. It-tieni, meta qegħdin nibdew fi skola ġdida, kemm importanti bħal f'kull ħaġa oħra fil-ħajja li nibdew jinbnew ir-relazzjonijiet. Kemm importanti li t-tifla tagħna tibni relazzjonijiet ma' dawk li huma issa il-peers tagħha l-ġodda, l-ħbieb tagħha l-ġodda, jista' jkun hemm minnhom tafhom, jista' jkun hemm minnhom ma tafhomx. Sinjura Degwara, bonġu, l-għażla tiegħek għal Ilenja, please. No choice. Grazzi ħafna, Sinjura. No choice għal Ilenja. Bye, good day. Bye, thank you. Sewa, kif tafu teġa minnkom ikun ara regolamenti u daħal fil-proċess sewwa minn ma jkunx qed jagħmel no choice għax ikollu f'moħħu wkoll għażliet oħrajn illi jkun jista' tajjeb ħafna. Ikun jista' jażel jew kriterji oħra jew għandu teġa skola oħra illi hu teġa kellu f'idejh u jkun jixtieq iżomm lilha jew waiting list jew fajt minn dawk ta'. Yes. Mr. Liu, good morning. Could you kindly give us your choice for Sia, please? Yes, could you please give us your choice for your daughter? Which school, please? The name of the school you wish to have for your daughter? Mr. St. Joseph? St. Joseph. Okay, thank you very much. Thank you, Mr. Liu. Have a good day. St. Joseph for your daughter. Okay.
Grazzi. Permettulna xi drabi jkun hemm xi ftit ta' nuqqas ta' komunikazzjoni sakemm jirnexxielna nerġgħu dialogaw. Mela, ir-relazzjonijiet. It-tfal tagħna ħajqogħdin jagħmlu semhom, biex jagħmlu relazzjonijiet ma' sħabhom. Bonġu Sinjura Dabono, l-għażla tiegħek għall-Maronja, please. Our Lady Immaculate School. Grazzi ħafna, Sinjura. Komplimenta ġelat tajba. Bye, thank you, bye. Però aħna wkoll rridu nagħmlu semna. Aħna rridu naraw illi bħala ġenituri nibdew nibnu anke aħna relazzjoni tagħna mal-iskola ġdida. Mal-kap tal-iskola, assistenti kapijiet, mal-professjonisti l-oħrajn kollha, edukaturi. Bonġu Sinjura Demikoli, nitolbok itina l-għażla għal-Ela, please. Grazzi ħafna u l-komplimenta ġurnata tajba Olis Alema, grazzi ħafna. Olis Our Lady Immaculate School, sorry, ngħidu għan short, għax hija drawwa tagħna kemm niċċara. Hija importanti dan nibdew mill-bidunet. Sinjura Mifsud, l-għażla tiegħek Alema, please. No choice Alema, grazzi. Sinjura Mifsud, komplimenta ġurnata tajba. Bye, thank you. Bye. Għax żgur li se jiġi mument illi ħajkonna bżonn nidjalogaw mbagħad magħhom anke fuq affarijiet aktar sensittivi, ġieli nkunu qegħdin naqblu, ġieli ma nkunux qegħdin naqblu. Għalhekk importanti li relazzjonijiet nibdew nrawhom u nibnuhom mill-bidunet. Meta mbagħad jiġi dak il-mument fej forsi l-affarijiet ma jkunux qegħdin idoqqu l-kordi kollha tagħna, ngħiduha hekk. Sinjura Spiteri, bonġu, nitolbok ittina l-għażla tiegħek għall-Amber, please. Bonġu. Sacred Heart għal-Amber, thank you very much, Sinjura, komplimenta ġalat tajba. Bye, thank you. L-ewwel nett nixtieq illi nħeġġeġ il-kulħadd biex inkunu understanding ma' xulxin. Mit-bniedem mitfema ħanaraw varjetà ta' propositions illi jkunu qegħdin jiġu esperjenzati. Ovvjament hemm dak li huwa aċċettabbli u hemm dak li mhuwiex. Ejja nżommu l-expectations tagħna ambizzjużi għax hekk għandhom ikunu, imma ejja nżommuhom ukoll realistiċi. Ejja ma nistennewx affarijiet li jkun xi ftit kultant unrealistic meta tiġi l-ħajja ta' kuljum ta' skola. Imma meta taraw illi veru ikun hemm xi affarijiet li qegħdin jibdew jinkwetawna, jħasbuna bil-mod kif qegħdin jimxu, ejja b'rispett. B'umiltà għax tajjeb illi nifhmu. Signora Bartolo, nitolbok ittina l-għażla tiegħek għal-Ġulja, please. Sacred Heart għal-Ġulja, thank you very much, Signora, komplimenta ġalat tajba. Bye, thank you. B'umiltà, tgħidli b'umiltà għala. B'umiltà li għanet qatt ma namurru b'supervja l qudiem ħadd, m'għandi qatt nippretendi li jiena naf kollox, tajjeb illi mmur. Signora Llu, l-għażla tiegħek għall-Lara, please. Bonġu, Signora. Our Lady Immaculate School għall-Lara, grazzi ħafna, Signora, komplimenta ġalat tajba. Bye, thank you. U tagħtik id-dispożizzjoni li inti tista' tifhem aħjar u forsi tibdel femtek inti wkoll inti meta qed tmur bil-fehma tiegħek. Qed tmur bl-intenzjoni li x'aktarx tipprova tinfluwenza favur dik l-idea. Signora Spiteri, bonġu, nitolbok ittina l-għażla tiegħek għall-Mirjana, please. Sacred Heart għall-Mirjana, grazzi, komplimenta ġalat tajba, Signora. Bye, thank you. Bye, thanks. Imma bl-istess mod li mur biex nipprova ninfluwenza lil ħadd ieħor bl-idea tiegħi, irid inkun miftuħ illi nisma' lil ħadd ieħor u nara nistax jien ukoll inċaqlaq ftit l-idea tiegħi għal dak li qed jingħadli, għalhekk l-umiltà. Li mhux imorru b'supervja, imorru b'rispett u nitkellmu b'dak il-mod ma narax għalfejn għandu jkun hemm diffikultajiet anke mal-amministrazzjoni. Taqbdux u tmorru mill-ewwel. Grazzi ħafna, bonġu Sur Cardona. L-għażla għat-tiflak jogħġbok? Sacred Heart għal Natanja, right? Grazzi ħafna, komplimenta ġalat tajba, Sacred Heart, thank you, bye, bonġu. Mela, kif konna qegħdin ngħidu, nkunu miftuħin għal-possibilità ta' dialogu illi jkun jista' influenza naħu influenza oħra, ejja ma naqbdux u mill-ewwel immorru aħna għandna ħabta ngħidu ejja mmorru f'raselajn. Signora Borċ, bonġu, nitolbuk it-tienet l-għażla tiegħek għal-Ela, please.
Our Lady Immaculate School Hamruna Lela, grazzi ħafna, komplimenta tajba, Sinjura. Tajjeb narawx qed nifhmu meta ngħidu morru fraselajn, għax fraselajn ma jfissirx bil-fors dejjem irdu morru on the topmost person, inti jekk hemm diffikultà illi qed tiġi esperjenzata. Bonġu, Sinjura Camilleri, l-għażla tiegħek għall-Maronja, please. Bonġu, ismani minn fuq il-telefon, Sinjura, please. L-għażla l-Maronja hija Sacred Heart, grazzi ħafna u l-kumpliment ġata tajba, grazzi. Imma ħafna drabi jekk għandek diffikultà ma' teacher, l-aħjar ħaġa hi illi bi-channels offruti lilkom mill-iskola ta' kulħadd jispjegalkom kif huma channels appropjati, kif għandkom titkellmu ma' teachers, jekk hux through platform, jekk hux through email, jekk hux forsi through an assistant head li wassal il-messaġġ, kulħadd għandu l-metodoloġiji tiegħu. Imma imxu fuq il-pari li jtukom huma u tkellmu mal-persuna. Bonġu, Sinjura Ċantar, l-għażla tiegħek għal-Hayley, please. Our Lady Immaculate School għal-Hayley. Grazzi ħafna, ġurnata tajba, Sinjura. Bye, thank you. U kif qed tiraw mixin b'ritmu pjuttost tajjeb u mixin illum m'għandniex ħafna li ħajkunu qegħdin għal din ir-reġistrazzjoni għalhekk qed nantiċipaw illi Grazzi, bonġu, Sinjura Zara. Tolbu kittina l-għażla tiegħek għal-Fejt, please. Sacred Heart għal-Fejt. Grazzi, ġurnata tajba, Sinjura. Grazzi, bye. Isna qegħdin nofs triq bejwet u ieħor, ġifieri jekk mhux nar iktar fil-fatt mhux nofs triq qegħdin. M'għandniex indumu aktar milli jenna fil-fatt. Jekk ma jinqalax aktar diffikultajiet iktar m'għandumu mbagħad l-għażla tkun naqset. Is-Sinjura Camilleri, bonġu l-għażla tiegħek għal Adele, please. Saint Joseph, yes, thank you very much, ġurnata tajba, Sinjura. Thank you, bye-bye, good day, bye-bye. Saint Joseph għal Adele mela f'dik il-telefonat li għadu kif kellna bħalissa. Iva, kont qed ngħid ma mmorrux mill-ewwel pereżempju nċemplu s-segretarjat għandna jekk għandna diffikultà illi hija ma' teacher għax inqala xi daqsxejn ta' diskwit maħniex nifhmu l-xulxin sew. Sinjura Board Stevens, bonġu, nitolbu kittina l-għażla tiegħek għal Amy, please. Our Lady Immaculate School għal Amy, grazzi ħafna u kull kumpliment ġurnata tajba, Sinjura. Bye, thank you. Bye, bye. Ejja ma naqbdux nċemplu mill-ewwel għandna meta nafu illi l-aħjar illi morru at source, immorru fejn għandna biex nidjalogaw. Apparti li xorta fl-aħħar mill-aħħar anke jekk iċemplu għandna bħala segretarjat, xorta rridu naraw kif ħanaħdmu mal-iskola u fejn ikun hemm bżonn hekk għandna nagħmlu mbagħad ukoll iva. Sinjura Rossi, bonġu, nitolbu kittina l-għażla l-Luċija, please. Our Lady Immaculate School għall-Luċija. Grazzi ħafna ġurnata tajba, Sinjura. Grazzi. Bye, bye. Imma barra minn hekk ejja dejjem inżommu qudiem għajnejna dak li jedna fil-bidu, ir-relazzjonijiet le. Inti jekk xi ħadd qisu mar jugżak, għax hekk hija s-sensazzjoni, qisu mar jugżak għand il-papa, kif tħossok tgħid ma stax titkellem miegħi jekk għandek xi ħaġa daqsxejn mhux qed naqblu bejnietna qabel ma tmur mill-ewwel. Yes. Grazzi ħafna. Bonġu, Sinjura Galja, l-għażla tiegħek mela għal Ġanell u Charlisja li huma tewmin, please. Sacred Heart għal Ġanell u Charlisja. Grazzi ħafna u l-kumpliment ġurnata tajba, Sinjura. Grazzi, grazzi. Sacred Heart u Sacred Heart. Tajjeb wisq. U dik id-daqsxejn ta' emozzjoni mhux sabiħa tibda xellef minn dik ir-relazzjoni illi nkunu qegħdin nippruvaw nikkultivaw. Sinjura Bsajla, bonġu, nitolbu kittina l-għażla tiegħek għal Alexia, please. No choice għal Alexia. Grazzi ħafna, Sinjura Bsajla, kumpliment ġurnata tajba, grazzi. Tgħidli xi ġifieri, mhux kulħadd għandu jkun professjonist, m'għandniex aħna nħallu dawn l-affarijiet illi jfixkluna mid-darba welf u serħu raskom illi l-ħares ikollhom il-professjonisti joqogħdu jieħdu għalihom kull darba meta jkun hemm xi daqsxejn ta' issue bħal dawn. Però ejja nkunu saqajna mal-art. Grazzi ħafna, Sinjura Paċ, nitolbu kittina l-għażla tiegħek. Waqgħet il-linja tolbukom terġgħu taqbdu please ma' Sinjura Paċ, please. Ejja ma nilludux ruħna illi nimmaġinaw li l-edukaturi minn mexxejja tal-iskejjel mhumiex bnedmin
u m'għandhomx emozzjonijiet, daw ħajħossu wkoll. Jiġifieri aktar ma nistgħu niffaċilitaw ħajjitna stess inkunu qegħdin ukoll fir-realtà jekk nixtiequ naslu għal għan, naraw li nibqgħu nikkultivaw daw ir-relazzjonijiet ħalli kemm jista' jkun. Nistgħu nispjanawhom id-diffikultajiet jistgħu jinqalgħu li nirriżolvuhom. Sinjura, thank you. Sinjura Paċ, bonġu, l-għażla tiegħek għal-Lea, please. Grazzi ħafna, Sacred Heart College, tanti ħorlilek, Sinjura, grazzi. Sacred Heart għal-Lea u jekk qed nifhem tajjeb iva Sacred Heart bekk għalqet ir-reġistrazzjonijiet tagħha. Għalhekk li ħanagħmlu ħanaqraw l-ismijiet kollha ta' tfal biex tkunu ċerti li t-tifla tagħkom ġiet reġistrata sew fil-kulleġġ Sacred Heart. Mihajsku Jana, Xkembri Kamilleri Leona, Magro Kejlin, Aquilina Niv, Aboje Mololua, għani għafemmek, Gawċi Emma, Xkembri Giulia, Aġus Emma Kej, Borġ Maja, Grek Mari, Kamilleri Meryl, Spiteri Ambe, Bartolo Giulia, Spiteri Mirjana, Cardona Natanja, Kamilleri Maronia, Zara Faith, Galja Chanel, Galja Charlizea u Paċ Lea. Biex bekka laqna fil-fatt is-Sacred Heart College u issa l-għażla hija bejn tliet iskejjel qed nara St. Joseph ukoll hija fil-qrib illi tagħlaq. Nifhem illi issa tibda ssir daqsxejn aktar ristretta l-għażla u daqsxejn aktar diffikultuża bekk qednilkom il-bieraħ kunu preparati biktar minn skola waħda biex mill-ewwel tkunu tistgħu ittuna l-għażla tagħkom. Grazzi, bonġu, Sinjura Rotin. Grazzi, bonġu, l-għażla tiegħek għal Katrina, please. Our Lady Immaculate School. Grazzi ħafna, Sinjura, ġada tajba, bye. Thank you. Katrina, Our Lady Immaculate School. Tagħmel dika biex nitkellmu ftit fuq ir-relazzjonijiet. Xi ħaġa importanti wkoll fuq x'għandna nagħmlu aħna bħala ġenituri. Tgħid li ser issa. Grazzi ħafna, bonġu, Sinjura Manġon Paris, l-għażla tiegħek għal Ġulja, please. St. Joseph Batal-Bajda, grazzi ħafna, Sinjura, komplimenti ġadat tajba, bye, thank you, bye. Tgħid li ħarġit li sera taf l-iskola, għax għalqet l-iskola, skużawni, irrid naqlarkom il-registration ta' St. Joseph Blata li kif qed taraw kellha ftit spazji illi nħolqula u ntlew b'daw it-tliet studenti li huma Liusija, Kamilleri Adel, Manġon, Paris, Ġulja. Dawk huma it-tfal li ġew reġistrati St. Joseph Blata. Tgħid li jiena issa dana talat sekondarja t-tifla, jiena ma nafx daw is-suġġetti kollha. L-aħwa l-interess li l-ġenitur juri fl-edukazzjoni ma jfissirx li aħna għandu nkunu għalfej speċjalisti tas suġġetti kollha kemm huma, assolutament le. Jiena taħsbu li jien billi studjajt għandi kwalifiċi u ħdimt ħajti kollha fl-iskejjel naf is-suġġetti kollha, mhux li kien, ma nafhomx. Meta niġu biex nassistu lil uliedna, ma nassistuhomx billi aħna noqogħdu nidħlu f'dak id-dettall, dak id-dettall hemm l-għalliema, hemm l-edukaturi, it-tfal tagħna illi rridu jirriċerkaw, irridu jitgħallmu. Imma hemm xi ħaġa importanti li aħna rridu nibqgħu nagħmlu bħala ġenituri. Sinjura Kurmi, bonġu, Sinjura Kurmi, nitolbok itina l-għażla tiegħek għalix. Okay, thank you. Thank you. Sinjura Briffa, bonġu. Sinjura Briffa, l-għażla tiegħek għal Eliza, bonġu. Our Lady Immaculate School, grazzi ħafna għal Eliza. Grazzi. Ħsibt li kellna xi diffikultà biex tintlaħaq fil-fatt Sinjura Briffa ma ntlaħqet tajjeb ħafna. Grazzi. U x'inhi xi ħaġa importanti? Illi nuru interess. Illi nkunu hemmhekk disponibbli u nuru interess. Anke jekk forsi xin jaslu tfal aħna nkunu għadna xogħol jew niltaqgħu aktar tard milli tkun spiċċat l-iskola ma' wliedna. Naf li nkunu għajjenin, serħu raskom bħalkom nkun għajjen jiena wkoll. It-tfal tiegħi tfarfru ftit iktar. Sinjura Kurmi, bonġu, nitolbok itina l-għażla tiegħek għal Alicia. Our Lady Immaculate School għal Alicia. Grazzi ħafna, Sinjura Kurmi ġadat tajba, bye, thank you. Pero kemm tagħmel differenza dik li tmur tgħidilhom kif aħna,
Kif morna llum? X'għamilna sabiħ? Inqala xi ħaġa. U tirrealizzaw anke mill-espressjonijiet ta' wliedna illi hemm jew m'hemmx fuq xiex wieħed ikompli jiddialoga. Jekk ir-risposta tkun kif ħafna drabi tkun u mhux is-soltu pa' għaddej għandna x'nagħmlu. Mhux is-soltu ma' hemm ix-xogħol u ejwa hija. Irridu nitgħallmu u nxamru kmien u naħdmu mhux vera. Imma jekk xi drabi mbagħad tibdew taraw illi hemm ċertu tħassib, anke ċertu silenzji, ejja through questioning bil-mod nipprevaw nifhmu aħjar x'qed jiġri. U ejja nuru interess anke f'dawk l-affarijiet li forsi ma nifhmuhomx ta' barra, u rini x'inti tagħmel ħanara daqsxejn. Il-laħwa, tagħmel ftit di. Ismani, nerġgħu nitgħallmu ma' wliedna, Jiena qed ngħidilkom għandi żgħir qed jagħmel affarijiet li jiena ma nifhimhom qed jagħmel inġinjerija llum, hemm ħafna affarijiet li ma nafhomx. Però kemm nieħu pjaċir nitgħallem minn għandu wkoll meta jkun jista' jiddjaloga miegħi. Il-kbir kien fuq kontabilità. Nassigurakom li m'iniex żgur il-persuna fuq il-kontabilità ta' accountancy, ġifieri, integrità hekk kemm tridu. Imma fejn accountancy u dana mhuwiex eżatt il-qasam tiegħi, imma l-istess niddialoga miegħu biex nifhem x'inhu għaddej. Li jħossuna parteċipi li għandna interess. U dar irridu jibqgħu jaraw it-tfal tagħna tul ħajjithom kollha. Anka issa li bdew sekondarja, mhux ngħidux issa qed jikbru, issa veru jagħmlu l-affarijiet huma. Imma tajjeb li jaraw li aħna għadna interessati f'dak li huma qegħdin jagħmlu, li aħna għandna nħeġġuhom biex jibqgħu jiżviluppaw. Dak huwa parti importanti mir-rwol tagħna. Parti oħra kbira ħajkollu nixħitta nerġa' fuqna hija l-istabbiltà. Min minna jista' jirnexxielu jibqa' jiffunzjona sew jekk imur id-dar u ma jsibx l-istabbiltà. Yes. Ok. Grazie. Hello, good morning, Mr. Jan. All right. Dal-waqt ma'kom taħal nkun nista' nitkellem mal-ġenitur. Iva. Ekku, and I'll actually say this in English for the benefit of everyone in case there is someone who is non-Maltese speaking and so they may understand as well. Most of our schools have today opened up their admissions to anyone irrespective of their religious denomination. Nevertheless, we do have schools that still insist and ask for a baptism certificate. Being a Catholic school, they do have a right to ask for that Catholic baptism certificate that shows that the admitted student belongs to the same Roman Catholic faith. This is a faith school, and the school may ask for it as well. We have few of those, and those few need to be respected. Most of the others open up their admissions to anyone irrespective of the religious denomination. U dik hija s-sitwazzjoni li għandna bħalissa għandna parent li huwa ta' nazzjoni ieħor u ma kienx jaf jew ma kienx qed jifhem sewwa illi fil-fatt għandna xi skejjel li jitolbu ċ-ċertifikat tal-magħmudija fil-waqt li oħrajn le. U l-għażla li kien qiegħed jipprova jagħmel kienet fil-fatt tal-skola illi jitolbu ħaġa, insomma. B'xi mod ħanaslu naraw li kif ikonna ċans jgħaddu li nippruvaw nipprogressaw aktar il-qudiem. Mela, aħna ħeġġu lill-iskejjera ma taħsbux. Aħna grazzi. Good morning, Mr. Jan. Good morning. Could you kindly give us your choice for Hoya? It has been explained to me, but just for you to repeat to me, please. No choice for Hoya. Yes, I understand, Mr. Jan. And thank you very much for your understanding as well. Okay, thank you, have a good day, thanks. Ekku, jider li nirringrazzja l-kollegi tiegħi li jkunu qegħdin qabel ma jgħaddu telefonati li fil-fatt jispjegawlkom dawk minnkom li teġa irċevetu telefonata tafu xi dialogu jkun hemm magħkom
Imma ma' uħud ikun hemm dialogu aktar fit-tul biex jispjegaw ċertu partikolaritajiet fil-fatt. Signora De Bono, bonġu, l-għażla tiegħek għal Bjanka, bonġu. Our Lady Immaculate School għal Bjanka, grazzi ħafna, Signora De Bono, ġodha tajba, grazzi. Grazzi, bye, good day. U fil-fatt qegħdin noqorbu għaw l-aħħar 7 applikanti kalla jrid nkunu qegħdin nagħlqu dir-reġistrazzjoni tal-lum ukoll. Mela, kont qed ngħid l-istabbiltà. Thank you. Good morning, Signora Balani. L-għażla tiegħek għal Isabel, please. Good morning. Your choice for Isabel, please. No choice for Isabel. Thank you very much, Mrs. Balani. Have a good day. Bye, thanks. Bye-bye, thank you. U x'qed nirreferi għalija stabbiltà? Stabbiltà illi toffri daqsxejn paċi u serħan il-moħħ. Issa nifhem. Ara ma naħsbux illi qed nilludi ruħi illi fil-familji ma jkollniex inkwiet, fil-familji ma jkollniex ħażils, ma hu l-ebda familja perfetta tal-ħason di prerja u x'konna ngħidulu. Kollox anke dawk naħseb kien ikollhom daqsxejn inkwiet milli niftakar. Kull familja għandha l-inkwiet tagħha. Però inkwiet li jkun contained u kemm jista' jkun anke tfal. Signora Kassar, bonġu, l-għażla tiegħek għal Natalie, please. Good morning, Mrs. Kassar, l-għażla Natalie, please. Yes? Our Lady Immaculate School, thank you very much. Have a good day, Signora. Bye-bye, thank you. Bye-bye, thanks. Mela, u kemm jista' jkun il-luliedna ejja nipproteġuhom minn ċertu inkwiet li aħna nkunu għaddejjin. Inkwiet ta' diversi xorta, ta' ġifieri qed nitkellem minn saħħa li tolqotna kollha. Sinjura Attart, Sinjur, Sur Attart mela, bonġu, l-għażla tiegħek għal Alicia, please. Our Lady Immaculate School għal Alicia, grazzi Sur Attart u ġara tajba. Grazzi, bye-bye. Jista' jkun mart, jista' jkun diffikultajiet fil-familja jew fil-familja nukleu żgħir. Il-ġenituri bejniethom, il-partners bejniethom huma minn huma. Jista' jkun anke a wider circle, ma' relatives oħrajn li jkollna minnhom dawn li tajjeb li nirriżolvuhom. Ikun x'ikun iċ-ċirkustanzi importanti ħafna li naraw li dik il-bejta inżommuha sana. Yes. Grazzi ħafna. Is-Sinjura Paċra Pinet, l-għażla tiegħek għal Perlen, please. Grazzi ħafna u l-komplementa ġa tajba, Sinjura. Xej, tant ieħor, bye, good day. Mela, is-Sinjura Paċra Pinet u Perl fil-fatt kienu dawk illi għalaqna bis-saħħa tagħhom ukoll Our Lady Immaculate School għalhekk ħankunu qegħdin naqraw ir-reġistrazzjonijiet ta' din l-iskola kif nitlob ir-reġija jgħaddu l-grafika, tajjeb ħafna grazzi. Mela, dawn huma l-ismijiet ta' tfal li issa ġew reġistrati f'Our Lady Immaculate School: Asa Kathleen, Vella Nicole, Debono Maronia, Demikoli Ella, Ellul Lara, Borge Ella, Chantar Hailey, Borge Stevens Amy, Rossi Lucia, Rutin Katrina, Briffa Eliza, Kurmi Alicia, Debono Bianca, Kassar Natalie, Attard Alicia, Paċra Pinet Pearl Ann, u bekk Our Lady Immaculate School għal reġistrazzjonijiet nawguraw il-daw l-istudenti u anke l-istudenti l-oħrajn li ġew reġistrati teġa fl-iskejjel l-oħra l-esperjenza ġdida tagħhom li ħajkollhom f'daw l-iskejjel. Awguri. Thank you. Mrs. Sultana, l-għażla tiegħek għal Rebecca, please. No choice għal Rebecca. Thank you very much, Sinjura. Kumpranġa tajba, bye, thanks. Mela, li kont qed ngħid ejja nipproteġu lill-uliedna, ejja naraw li nieħdu ħsieb dik il-bejta illi fiha jridu jsibu rifuġju it-tfal tagħna. Sinjura Baranelli De Celis, l-għażla tiegħek għal Marija, please. Waqgħet il-linja ntlobkom terġgħu tqabduni ftit mal-parent, please. Dan ma jfissirx illi nibqgħu yes. Sawa. All right, qed niftehmu. Se nispjega. Okay. All right.
Tajjeb ħafna. Mela, ħanejdilkom minn issa mill-ewwel jekk ma tgħaddilix it-telefon taħalli serħu raskom. In-numru li qed taraw ma' ġenb it-tifla biżvista fuq l-screens tagħkom, ġifieri ma ġara xejn fil-proċess tagħna, fejn kellna t-tewmin baqa' miexi. Allura fil-waqt li aħna spjegajnikom li t-tewmin jingħatalhom l-istess ranking order, f'dal każ baqa' għaddej. Allura dak li ġara kollox iċċaqlaq b'waħda imħabba li kellna t-tewmin. Però serħu raskom li ranking order tagħkom baqa' dak li kien. Avolja hemmhekk dak li qed taraw huwa running order and not the ranking order. Ta' dik hija l-ewwel ħaġa. X'ħin ħanalqu il-reġistrazzjonijiet tal-lum anka fejn ħajkonna skejjel li ma jkunux għalqu kompletament ser inkunu qegħdin xorta ntellaw l-iskrin u d-display fejn għandkom l-iskola u tfal reġistrati avolja ma jkunux għalqu. Ħalli kulħadd ikun jista' jerġa' jara tfal tiegħu hemmhekk abbinati mal-iskola. Ta' dak kien il-notification li għaddew li kollegi tiegħi bħalissa. Meta kont qed ngħidilkom nipproteġu lill-uliedna. Grazzi. Bonġu, Sinjura Bananelli Deċelis, l-għażla tiegħek għal Marija, please. No choice. Thank you, Sinjura. Komplimenti ġara tajba, thank you. Bye, thank you. Ma jfissirx li rridu dejjem inżommuhom mistura, ma jkunux jafu l-affarijiet illi għaddejjin minnhom. M'hemmx għalfejn jkun jafu kollox mill-ewwel bil-fors, anke biex ma nallarmawx aktar mill-meħtieġ. Is-Sinjura Vella Bonġu, l-għażla tiegħek għal Daja, please. Bonġu, l-għażla tiegħek għal Daja, please. Saint Albert, grazzi ħafna, Sinjura, komplimenti ġara tajba, bye, thank you. U bekk wasanna biex nagħlqu reġistrazzjonijiet, kemm nara dak li kont qed ngħidilkom. Naraw li nieħdu ħsieb illi nispjegawlhom. L-uliedna ma nispjegawlhom b'mod li jistgħu jifhmu u bid-dożi meħtieġa ftit. Sewwa, nżommuhom parteċipi imma fl-istess ħin akkumpanjaw. Fejn ikun hemm bżonn ta' għajnuna, fitxu għajnuna mill-iskola. Għandna ħafna professjonisti anke aħna bħala segretarjat li jistgħu ngħinukom f'dan il-proċess ma' uliedkom. L-ar ħaġa li nistgħu nagħmlu, speċjalment f'sitwazzjonijiet fejn imbagħad ikun hemm disgwit bejn il-ġenituri, illi naljenaw il-uliedna minn xulxin. Ma naqat nagħmluha. Ejja nibqgħu nieħdu ħsieb dik il-bejta ta' stabbiltà għall-uliedna. Mela, ħanajt l-ismijiet ta' skejjel illi malqux. Rajtu Saint Albert hemmhekk imma laħqetek forsi reġija tista' terġa' tellali ta' Saint Albert, please, grazzi ħafna. Kif qed taraw Vella Daja qiegħda rreġistrata ma' Saint Albert, l-iskola ma lqitx, però minħa tagħna laqna r-reġistrazzjonijiet, għalhekk grazzi ħafna. Minn dak il-ħin law qed taraw li warajja fil-fatt inaqdu il-kollegi illi kienu qegħdin jagħmlu telefonati, għalhekk jiena minn naħa tiegħi f'dal-istadju ngħaddi għar-ringrazzjamenti, nirringrazzja lil Cynthia Kassar, l-Annalise Tabone, Felicien Bogetta, daw kollha kienu qegħdin jagħmlu telefonati, flimkien magħhom kienu wkoll Father Mark kellu li qed tarawh warajja. Kien hemm Diane Meċi għan nirringrazzjawha minn hawnhekk li kienet qed tassisti għal min forsi ċempel l-uffiċini tagħna. Illum kellna magħna li Sur Gejtu Farrugia li kien qiegħed inniżżel l-ismijiet fuq id-database minflok is-soltu jkollna wkoll anke ġieli lil Amelja nsellmula minn hawnhekk. Kellna magħna lin-Nutar Dr. Robert Aquilina nirringrazzjaw lil kull min kien qed jassistina, l-kollegi tagħna, l-uffiċjali fil-Kwer tal-Arċisqof li speċjalment qegħdin jassistu mill-aspett tekniku, l-uffiċjali kollegi tagħna mis-Segretarju Edukazzjoni Nisranija li jgħinu lill-iskejjel fil-xawisa ta' xogħol li konna għaddejja minn amministrattiv għal kurikulari, għal psikosoċjali, għal pastorali, l-oqsma kollha li hemm li jitħadmu fil-fatt mill-kapit tal-iskejjel li lilhom nirringrazzja li flimkien mal-edukaturi u l-komplement tal-istaff jagħtu servizz lill-uliedkom u fl-aħħar u mhux l-inqas nirringrazzja lil Media ta' dan is-servizz li qed jagħtuna waqt dawn ix-xandiriet. Fl-aħħar u mhux l-inqas nirringrazzja lilkom u nawguralkom il-kumpliment tal-ġurnata tajba u l-weekend tajjeb. Grazzi u auguri.